Ir-referendum għat-tħul tad-divorzju fl-Italja ntrebaħ il-maġġoranza tal-Kattoliċi fehmu li ma ridux jimponu twemmin tagħhom fuq kulħadd. Il-Kattoliċi fehmu li għal-jom iż-żwieġ reliġjuż ma jinħarx u setgħu jażlu li ma jużawx dak id-dritt, iżda li ma kellhomx iċaħduh lil dawk li jżewġu bic-civil. Giovanni Avena qal li t-toleranza hija prinċipju fundamentali għall-Kristjaneżmu, prinċipju li tul ħajtu Ġesu stess għamel minn kollox biex jurih billi qabeż għal prostituti u għan-nies imwarbin jew ġudikati mis-soċjetà. Giovanni Avena flimkien ma' bosta membri oħra tal-kleru fl-Italja kien hemm biex f'pajjiżu jidħol id-divorzju u issa jinsab Malta fuq stedina tal-Moviment Kattoliċi IVA dritt. Avena jgħid li r-referendum fl-Italja kien esperjenza sabiħa lih u li wara li għadda kompla jgħaqad il-komunità Kattolika fl-Italja aktar minn qabel. Jgħid ukoll li bħal Malta fl-Italja il-Knisja provat tbeżza bid-dnub il-mejjed jekk jivvutaw biex jidħol id-divorzju. Jgħid iżda li din it-tattika ma ħadmitx l-Italja għax in-nies kienu maturi u għarfu l-verità.